L-espert ewlieni tal-qorti fl-inkjesta tal-isptarijiet, l-Irlandiż Jeremy Harbinson, naqas fir-rwol li qal li kellu fir-rapport li għadda lill-Maġistrat Gabriella Vella, jiġifieri dak ta' Project Manager. Din kienet id-deskrizzjoni li ta' Harbinson għal xogħlu brabta ma' rapport f'aktar minn okkażjoni waħda, bl-aħħar darba jkun f'affidavit nhar l-10 ta' Frar li għadda. Minn barra hekk meta ppreżenta r-rapport tiegħu f'April tas-sena li għaddiet, Harbinson stqarr taħt ġurament li x-xogħol kollu li sar kien taħt is-supervizjoni u l-kontroll tiegħu u għalhekk l-opinjonijiet espressi huma tiegħu wkoll. B'dak li qed ikompli joħroġ fil-qorti jirriżulta li bħala Project Manager Harbinson allura kien responsabbli mill-ippjanar u l-organizzazzjoni tar-rapport, inkluż li dan ikun les f'ħin u bispejjeż raġonevoli. Madankollu l-azzjonijiet li Harbinson juru kif assolutament ma mexxix b'mod trasparenti. Fost oħrajn għażel l-esperti mingħajr sistema informali u kontra linji gwida tal-Kunsill tal-Ewropa li Malta trid timxi magħhom, inkluż billi ingaġġa ħbieb u qraba b'uħud minnhom laqqas kellhom il-kwalifiċi u l-esperjenza meħtieġa. Dan ifisser li l-esperti abbużaw fil-mod li bih ġew ingaġġati tant li numru tal-ċevuti preżentati kienu vagi u saħansitra maħruġa aktar minn darba l-istess xogħol. In-nuqqas ta' serjetà fir-rapport li ppreżenta Harbinson saħansitra kkonfermaħu stess fix-xhieda tiegħu meta ammetta li ma qarax kull ma kien hemm fir-rapport. Dan apparti li sqar li r-rapport kien maħsub biss biex taraħ il-Maġistrat xi ħaġa mingħajr bażi, hekk kif pajjiżna hi l-prassi li rapporti ta' dan it-tip ikunu annessi ma' dak li jkun ippubblikat mill-Maġistrat inkwerenti. Nuqqasijiet oħrajn tal-istess Irlandiż raw id-dawl meta ammetta li ma kienx jaf kemm kien hemm esperti jaħdmu fuq ir-rapport li hu kien responsabbli għalih. Dawn in-nuqqasijiet irriżultaw fid-dewmien biex din l-inkjesta ġiet ippubblikata u l-ispejjeż li kellu jerfa' l-pajjiż ta' dan ir-rapport li qabżu 11 miljun euro.